A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Nilqakom għal-Quddisa tal-lum immexxija minn Monsinjur Hector Sherry, il-Kanċillier tal-Kapitlu tal-Katidral ta' San Pawl fl-Imdina. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. U miegħek ukoll. Nagħtikom merħba f'isem Ġesu għal din l-Ewkaristija li ħaniċċelebraw fl-imkien. Illum il-Knisja Kattolika fl-imkien mal-knejjes l-oħra kollha nsara edha tibda l-ġimgħa ta' talb għall-għaqda fost l-insara. Din il-ġimgħa ssir kull sena bejn it-18 u l-25 ta' Jannar. U għalhekk kemm huwa importanti li aħna nħossu l-bżonn li nitolbu għall-għaqda fost l-insara biex jingħelbu dawk il-firdiet antiki, daw il-firdiet li ferew il-ġisem ta' Kristu li l-Knisja. Ħut ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. It-tema ta' din is-sena hija int għandek tħobb il-mulej Alla tiegħek u l-proxmu tiegħek bħalek innifsek. Il-parabola tas-Samaritan it-tajjeb. Pas-Samaritan it-tajjeb inġitek ħnina mill-bniedem ferut mill-ħażen u dnub u sirt bniedem bħalna biex taqqadna u treġġana lejk. Aħfer lilna li ma tajniex biżżejjed każ taħuna fil-bżonn, mulej ħnina. Mulej ħnina. Bħas-Samaritan it-tajjeb inti tbaxxejt u mulej fuq l-umanità midruba u dowejtilha il-ġrieħi tagħha bil-qawwa ta' mħabbtek. Aħfer lilna li ma sirniex aħna stess proxmu ta' ħutna fil-bżonn. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li b'tant ħrara qabel il-passjoni tiegħek tlabt lill-Missier għall-għaqda sħiħa fost dawk li jemmnu fik. Aħfer lilna li ħallejna l-biża' u l-pika iżommuna milli nersqu lejn ħutna l-insara ta' knejjes oħra u mill-infittxu ir-rikonċiljazzjoni. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej, inti ġbart il-ġnus kollha u rid li l-fidili kollha tiegħek ikunu qalb waħda fit-tifħir tiegħek u fl-indiema ta' kulħadd. Għamel li tispiċċa il-firda bejn l-insara u l-Knisja kollha f'xirka waħda u sħiħa tħaffef ferħana lejn is-saltna tiegħek ta' dejjem.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien, meta David reġa' lura wara li kien qatel il-Filisti, ħarġu n-nisa mill-bliet kollha ta' Iżrael bit-tnabar u bl-arpi, jgħidu bil-ferħ, jamnu u jisfnu madwar is-Sultan Sawl, jaqbżu u jwieġbu l-xulxin. L-eluf tiegħu qatel Sawl u David l-għaxriet tal-eluf tiegħu. Dan der ikraħ f'għajnejn Sawl u saħan bis-sħiħ u qal: lil David taw ħaxriet l-eluf u lili tawni l-eluf, ma jonqoshomx jagħtuh li fis-saltna. U minn dakinhar il-qudiem beda jara ikraħ lil David. U Sawl qal lil Jonathan ibnu u l-qaddejja tiegħu biex joqtlu lil David. Imma Jonathan bin Sawl kellu qarbu marbuta ma' David. Jonathan għarraf lil David u qallu: Sawl missieri qiegħed ifittex li joqtlok. Issa mela qis li tasses minn għada filgħodu u sib xi moħba u somruħek moħbi. Jien imbagħad noħroġ u noqgħod ħdej missieri fir-raba fejn tkun int. Jien inkellem lil missieri fuqek u jekk nara xi ħaġa narfek. U Jonathan tkellem tajjeb ma' Sawl missieru fuq David. M'għandux għalfejn is-sultan jagħmel dan lill-qabdej tiegħu David, għax m'għamillek ebda tort, anzi għamillek ħafna ġid. U lab ħajtu f'idejh u qatel il-Filisti u l-mulej ta' rebħa kbira lill-Iżrael kollu. Int rajt dan kollu u fraħt. Għaliex trid tkun ħati ta' demm innoċenti u toqtol lil David għal xejn b'xejn. Sawl sama minn kliem Jonathan u ħalef u qal: daqskemm hu ħaj il-mulej ma jmutx żgur. Jonathan sejjaħ lil David u għarfu b'dan kollu. Imbagħad resqu quddiem Sawl u baqa' miegħu bħal qabel. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil Alla. Sam responsorjali: falla nafda m'għandix għax nibża. Flimkien, falla nafda m'għandix għax nibża. Ħenna lija u Alla għax qegħdin ikasbruni. Il-jum kollu jagħmlu għalija u jafsu fuqi. Il-jum kollu jkasbruni l-edewwa tiegħi għax huma ħafna dawk li jieħdu miegħi. Flimkien, falla nafda m'għandix għax nibża. Int għaddejt kull ċaqliqa tiegħi, iġma fi fliexkun id-dmuħ tiegħi. Mhuwiex dan fil-ktieb tiegħek. Imbagħad jerġgħu lura l-edewwa tiegħi meta jiena nsejjaħlek. Flimkien, falla nafda m'għandix għax nibża. Dan jien naf li Alla hu miegħi, bl-għajnuna ta' Alla nfaħħar kelmtu, bl-għajnuna tal-mulej infaħħar kelmtu. Flimkien, falla nafda m'għandix għax nibża. Falla nitma' m'għandix għax nibża, x'jista' jagħmilli l-bniedem. O Alla, jien marbut bil-wedid tiegħek, għalhekk inrodlok sagrifiċċji ta' tifħir. Flimkien, falla nafda m'għandix għax nibża. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu eret il-mewt u dawwa lil ħajja bla tmiem permezz tal-Evanġelju. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu telaq flimkien mad-dixxipli tiegħu għan-naħa tal-baħar. U kotra kbira mill-Galilija marret warajh. U mill-Ludija, minn Ġerusalemm, mill-Idumija, min-naħa l-oħra tal-Ġordan u mill-inħawi ta' Tir u Sidon, kotra kbira ta' nies
li semgħu b'kull ma kien għamel marru ħdejh. U qal lid-dixxipli tiegħu biex iżommulu dgħajsa imħejjija fil-qrib minħabba l-kottra biex ma jafsux fuqu. Għax billi kien fejjaq ħafna nies, daw kollha li kellhom xi mart kienu jrossu fuqu biex imissuh. U l-ispirti ħżiena kull darba li kienu jilmħuh kienu jinxteħtu fl-art qudiemu u jaqbdu jgħidu int liben ta' Alla. Iżda hu kien jordnalhom bis-sħiħ biex ma jurux min kien. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Meta taqra dan ir-rakkont qasir u tisimgħu din is-silta imħabbra lilna mill-Evanġelju li jagħtina San Mark illum, tasal biex tgħid li madwar Ġesu bħal donnu inħolqot konfużjoni kbira waqt li hu kien qed iwetta il-missjoni tiegħu. X'għamel Ġesu? Ġesu talab dgħajsa biex il-kottra ma tross fuqu. Beża l-morda kienu sa jintafgħu kollha l fuqu. U kien hemm paniku sħiħ minħabba l-ispirti ħżiena li kellu isikkithom b'qawwa. U għalhekk jidher li bħal donnu ma kienx hemm dak l-ambjent u ħin għas-smigħ, għar-riflessjoni u biex wieħed jieqaf jaħseb bil-kalma fuq kull aspett tal-messaġġ li Ġesu kien qiegħed jgħallem, Ġesu li huwa li mallem ħanin, li mallem tajjeb. U dan kollu ifakkarna li mallem Ġesu mhuwiex biss profeta, imma huwa wkoll il-feddej tad-dinja u li il-fidwa tiegħu tiġi mill-ġlieda tiegħu kontra il-ħażen. San Mark għalinna kotra kbira ta' nies li semgħu b'kull ma kien qed jagħmel marru ħdejh. Kemm isabiħ din l-attrazzjoni, din l-attrattiva li kien joħloq Ġesu. Meta Ġesu kien ikun fis-sinagoga, dawk li kienu qed ifittxu ix-xara fl-aġina biex jakkużawha, dejjem kienu joqogħdu attenti ħafna biex jaraw se jgħid u se jagħmel, jippruvaw jaqbduh f'xi kelma kif anki smajna fl-aħħar jiem. Imma meta Ġesu kien ikun qalb in-nies fuq ix-xatt tal-għadira huwa kien jeżerċita iħaddem il-ministeru tiegħu b'libertà kbira. San Mark jgħidilna li folol kbar ta' nies kienu jmorru għandu bit-tama li jsibu l-fejqan. Ġesu ma kienx jiddejjaq mill-folla, imma kien meħtieġ li jsib dak il-mezz għaqli biex jgħix is-sitwazzjoni li inħolqot madwaru. Kien jitla fuq dgħajsa. U dan juri ir-responsabbiltà ta' Ġesu. Ġesu ma kien jabbanduna u jaħrab lil ħadd u sab dan il-mezz siewi li juża din id-dgħajsa biex ikun jista' jibqa' qrib tal-folla. Dil-paġna biblika lek hija sejħa ċara biex nitalmu nkun dejjem qrib tal-oħrajn fiċ-ċirkostanzi kollha li aħna nsibu ruħna fihom. Spiss jiġri anki fil-kuntest tagħna ta' Knisja li l-atteġġjament tagħna jista' jkun ta' ejja malajr, ejja ħaneħilsu u ma nisimgħux lill-oħrajn għax ġa forsi jkollna it-tweġiba lesta lihom. U Ġesu kien jisma', Ġesu kien ikun dejjem qrib tan-nies, speċjalment ta' dawk li għandhom bżonn l-għajnuna tiegħu. Ejjew aħna l-insara nagħmlu minn kollox biex bħal Ġesu nkunu qrib tal-oħrajn. U meta Ġesu kien ikun qalb in-nies fuq ix-xatt tal-għadira huwa kien jeżerċita iħaddem il-ministeru tiegħu b'libertà kbira. San Mark jgħidilna li folol kbar ta' nies kienu jmorru għandu bit-tama li jsibu l-fejqan. Ġesu ma kienx jiddejjaq mill-folla, imma kien meħtieġ li jsib dak il-mezz għaqli biex jgħix is-sitwazzjoni li inħolqot madwaru. Kien jitla fuq dgħajsa.
U matul din il-ġimgħa mod partikolari ta' talba l-laqda fost l-insara jew nitolbu biex aħna nkunu qrib ta' nsar oħrajn anki f'pajjiżna li napprezzawhom, naraw kif nistgħu anki nitalmu xi ħaġa tajba minn għandhom u fuq kollox matul din il-ġimgħa li aħna nitolbu bi ħrara kbira għall-laqda fost l-insara. Laqda li Ġesu stess ried u talab għaliha lejlet il-passjoni tiegħu meta qal ħajkunu l-koll ħaġa waħda. Mulej Missier Qaddis nitolbuk biex tilqa' dawn it-talbiet li aħna ħanresqulek fiduċja sħiħa. Missier Qaddis nitolbu biex l-insara membri ta' knejjes mifrudin minn xulxin jersqu aktar lejn xulxin biex jaħdmu għall-għaqda li inti trid tara bejniethom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex narfu napprezzaw id-doni ta' ħutna nsara ta' diversi knejjes oħra u nersqu aktar lejn l-għaqda fid-diversità ta' bejnietna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk Missier Qaddis għal daw kollha li tajtom il-missjoni fost il-poplu tiegħek biex jikkoordinaw il-ħafna ħidmiet biex jinġibu l-qudiem tant sforzi biex il-knejjes mifrudin ifittxu aktar dak li jaqadhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej għal grazzja li naħdmu flimkien ma' ħutna nsara ta' knejjes oħra biex inwasslu il-paċi kull fejn inkunu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk Missier Qaddis biex tilqa' dawn it-talbiet tagħna u ħafna talb ieħor li qed nagħmlu bħalissa. U għatina grazzja biex aħna nkunu dejjem qrib tiegħek, li l-qalb tagħna tkun kuljum dejjem aktar qrib tal-qalb tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk dan is-sagrifiċċju għat ifiru glorja ta' ismu għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Qegħdin niċċelebraw mulej it-tifkira tas-salvazzjoni tagħna. Fiċ-ċokon tagħna nitolbu l-ħnina tiegħek biex dan is-sagrament ta' tjieba ikun għalina s-sinjal tal-għaqda u r-rabta tal-imħabba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Bih int wassaltna biex narfu s-sewwa tiegħek u nsiru l-ġisem tiegħu, maqut sħiħ, fidi waħda u mamudija waħda. Bih xerrit fil-ġnus kollha l-Ispirtu Qaddis tiegħek li jammar fl-uliet adottivi tiegħek. Jaqadhom ħaġa waħda bejniethom u b'mod tal-għaġeb iħaddem fihom id-doni tiegħu ta' kull xorta u hekk jimla u jmexxi
il-Knisja kollha. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u ntennulek Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-Mulej, Osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba għażiża li għallimna Ġesu, it-talba komuni għall-insara kollha, it-talba tal-aħwa u lit l-istess missier. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqrbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisti miħtijieti kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidili il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbuk li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħu ta' ġismi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnub tad-dinja, ħenjin dawk li ma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Sawwa fuqna mulej l-ispirtu ta' mħabtek biex bil-qawwa tas-sagrifiċċju li offrejnielek daw kollha li jemmnu fik ikunu għaqda waħda bejniethom fil-qadi ta' dmirijiet tagħhom ta' tjieba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikhom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Naslu fit-tmiem il-qudiesa mmexxija minn Monsinjur Hector Xerri. Infakrukom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċeżi ta' Malta jista' jagħti donazzjoni billi jidħol fuq il-website knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqadtu magħna. Il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom,
illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opera soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx. U l-iskop huwa li biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mela l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna, eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġena l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum għafrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlapalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa
u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-Apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minuħati għalina ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija. Amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija, it-tifkira tal-misteru tal-Għid. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għarina b'daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnatu li teva.
lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont il-femiet tal-Papa, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħrisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlab għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom omulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Ammen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aċe. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqet. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' lavorju. Itlob għalina. Dar ta' deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Omm Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ingawdu dejjem is-saħħa tal-ruħu tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu
Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.